المولاي نلقاكم اساس اخوة ريفر اوف لاف خبيب تاني الشركة ريفر اوف لاف. الليلة عنا مساج لزقور المولاي هيتكلم من فم القديتيو ووقت متفال تادن الفاميليا ريفر اوف لاف ووقت متفال وليد سبيريتواليتي هاي المرة هاي ستيفي اللول بورنيتشي فيديك برادر فيديك المولاي فيديك. Amen. 1, 2. Hallelujah. Gloria del Gesù. I love preaching the gospel. Grazie Gesù. Jena ferħan li nishtiq naqsam dal-messaġġ ma'kom il-mulej ilu jkellimni fuq dan il-messaġġ żmien twil ġifier kont vera sorpriż meta l-pastor qalli biex nitkellem illum u kienet vera fħinu. Qabel kollox nixtieq dejjem nirringrazzja lil Sina Ġesu Kristu l-mulej ta' dak kollu li għamel magħna. Grazzi Ġesu nqimuk mulej nirringrazzjawk. Ovvjament il-pastor stana Gordon, il-pastor Gordon u il-pastor Mariella, il-paċenzja li Kolombina, u kieku ma kienx għalihom mhux żgur mhux qegħdin hawnhekk illum. Għax l-ewwel darba li smajt il-Vanġelu jiena kien minn ġu tal-pulptu kien pastor Gordon qed ixandar il-Vanġelu u kont qatt ma smajt fuq id-dnub meta dħalt l-ewwel darba hemmhekk niftakar mhux hawn f'dan is-sala kien ħażebbuċ imma niftakarni noqgħod bil-qiegħda wara u nisimma l-pastor jitkellem fuq id-dnub. Kienet l-ewwel darba li fil-verità smajt li xi ħadd jitkellem fuq id-dnub, jiġifieri verament nirringrazzja l-pastor li żerrija li żera fija llum. Ara fejn wasalna. Grazzi Ġesu. Nixtieq nibda b'talba, nirringrazzja lill-Alla għax din il-kelma hija vera potenti u verament nixtieq l-Ispiritu Santu jimministra l kull wieħed minna, inkluż jiena. Allura mulej Ġesu, Spiritu Santu, diġà nirringrazzjak ilek tkellimni l-ġurnata sħiħa mulej fuq dan is-suġġett. Mulej kif ġat tlabtek iżra din iż-żerrija fil-qalb tal-poplu tiegħek mulej biex qatt ma jerġa' jkunu l-istess mulej. Daħħalna fil-fond Spiritu Santu. Qaċċad minna dak kollu li jisseparana minn minnek, dak kollu li inneħħi l-perspettiva tagħna li inti tajtna mulej Ġesu. Ibda xi ħaġa ġdida fina mulej. Tina perspettiva ġdida, daħħalna aktar fil-fond Spiritu Santu. Kull wieħed minna, anka dawk li ilhom 20 sena fil-mulej, dawk li jedin ġodda, mulej Ġesu, daħħalna fil-fond, issa f'isem Ġesu Kristu. Nixtieq nibda b'naqasu prelude bl-Ingliż, isu naqa ta' paragrafi fuq storja, l-istorja tal-umanità. Mhux ħan nipprova ntawwal wisq għax ma rridkomx torqdu, imma verament ħassejt li importanti biex nibda din il-prelude għax verament iddaħħalna fil-picture ta' xed jiġri. Dawn kitibhom Dan Mowler, ħafna minnkom tafuh huwa għalliem u bniedem li verament jgħix fil-glorja tal-Alla, huwa bniedem li verament jgħix meħlus u taraħ il-ferħ li għandu f'wiċċu dan kien bniedem li verament kellu impatt fil-ħajja tiegħi, kien verament bniedem li influenza li ħajti ħafna. Ovvjament l-Ispirtu tal-Alla minn ġo fieħu dak li għamel il-mulej permezz tiegħu. Imma ħanaqralkom naqra di, u ġoqgħodu attenti, prova tiġux bored, imma nemmen li din hija importanti għal dak li ħanitkellem fuqu. Bażikament l-ewwel biċċa hija l-perspettiva tal-verità, imma ġenew naqasa storja dil-biċċa. Mela l-perspettiva tal-verità x'inhi? Il-perspettiva tal-verità hija kif jarani Alla. Min jiena għalih, għal Alla, u x'għamel għalija. X'inhu l-iskop tiegħu għalija. Din hija l-verità dwar min jien. Kif jarani hu, u l-verità dwari. U l-Bibja mimlija b'skritturi kif jarani hu. Irrispettivament minn kif iħossni jew naħseb dwar innifsi. Irrispettivament minn kif ħadd ieħor iħoss jew jaħseb dwari. Irrispettivament minn dak li ċ-ċirkostanzi tal-ħajja donnom jgħidu dwar il-valur tiegħi. Il-perspettiva tiegħu hija l-perspettiva li fl-aħħar mill-aħħar hija l-verità. Meta nirrealizza l-verità ta' kif Alla jarani, l-imħabba tal-aġeb tiegħu għalija, meta nibda nafda kif hu jarani fuq dak li nħoss jew naħseb dwar innifsi. Ġri Alla għandu perspettiva fuqi hija l-verità, hija miktuba fl-Iskrittura, u meta jiena nibda nafda f'dawk il-kliem, meta jiena nibda nafda f'dak li qal mulej fuqi, mhux fuq iċ-ċirkostanzi, forsi finanzjarment, jew forsi fuq dak li kien jajruni, forsi kont bullied, jew anke l-ġenituri tagħna. Irrispettivament għal dawk l-affarijiet, imma neqpa' fokat fuq dak li tkellem fuq jew. Din hija l-perspettiva tal-verità.
Meta nfittex fil-post sigriet u nibda nafda fih, naqbel miegħu fit-talb, mimli ringrazzjament, huwa jagħmel lilu nnifsu reali għalija, b'modi li ma kontx nimmaġina. Dan huwa dak il-post sigriet li dejjem nitkellmu fuq, dak il-post spiritwalment, mhux post fiżikament. Forsi mmorru ġo kamra fiżikament, imma verament qed niltaqgħu mal-mulej b'mod spiritwali. Hawnhekk qed jgħid li f'dak il-post il-mulej jagħmel lilu nnifsu reali għalina b'modi li ma konniex nimmaġinaw. U hekk kif issir aktar reali għalija ma nistax ma nħobbux lilu għax hu hekk daqshekk sabiħ. Kull ħaġa oħra dak kollu li jrid jagħmel u fija u permezz tiegħi joħroġ minn dik l-intimità f'dak il-post. Minn dik ir-relazzjoni miegħu. Milli nsiru nafuh, mill hemmhekk insiru nafuh. Naqrakom nhar oħra, permettuli, u mbagħad nitlu f'xi ħaġa oħra. Alla għamel il-bniedem fi xbija tiegħu stess fil-bidu. Fil-kreazzjoni naraw f'Ġenesi li Alla beda milli għamel krea lil Adam u Eva. U krejhom fi xbija tiegħu, hekk tgħidilna l-Bibja. Krejhom biex inkunu wliedu u bniet li jixbħuh. L-aktar importanti l-imħabba għax Alla huwa mħabba. Huwa ddiżinja t-tfal tiegħu biex dejjem jiqpgħu fl-imħabba tiegħu, jiqpgħu f'relazzjoni mill-qrib miegħu. U kien ikun is-sors ta' mħabba tagħhom. U min-naħa tiegħu id-dinja kollha kienet tara t-tjubija, l-imħabba u l-ħajja tal-missier. Kemm ħolqien sabiħ, meta narawha hekk. Din il-verità. Tfur minn ħajjiet u lidu kienu jimlew l-art bil-immaġni tiegħu. U l-immaġni tiegħu li hija l-imħabba. L-imħabba tiegħu u bekk jissottomettu d-dinja. Kieku bajnem kienet tkun tajba. U xi darba l-mulej iwedna li jekk ħajerġa' jkun. Imma għadna ma wasalniex semmek, ġri parti tal-istorja ġara xi ħaġa oħra. U kif tafu bħala Kristjani u minn ma jafx għadu ġdid, kien hemm il-waqa, the fall, ġara xi ħaġa fl-istorja tal-bniedem ma baqgħetx kif għadni kemm qrajt. Ġri ġara fil-waqa. Fil-waqa meta l-bniedem sema u jsegwi l-leħen ieħor, ma baqax jsegwi l-leħen tal-mulej, ma beda jsegwi leħen ieħor, il-bniedem tilef li kellu u dik l-qrubija li wlied dejjem kienu maħsuba li jkollhom ma' missierhom tas-sema inbidlet. U barra dik ir-relazzjoni mill-qrib mal-missier, il-bniedem f'daqqa waħda ġie ridott biex jgħix bis-sentimenti, bil-ħsibijiet u x-xewqat tiegħu stess, biex jgħix skont il-mod li jidher tajjeb għall-bniedem, mhux skont dak li jrid Alla, imma f'daqqa waħda l-bniedem jagħmel dak li jħoss, dak li jrid hu. Essenzjalment isir Alla għalih innifsu. Il-bniedem issa kien qed jgħix għalih. Huwa sar fil-bżonn għall-imħabba, bżonn għall-affermazzjoni, bżonn għall-validazzjoni. Jgħix fl-insigurtà u b'telf sħiħ għal minu u għal xiex kien krejat. Għalhekk minn flok ma der bħal l-imħabba talla fuq l-art, il-bniedem ma kien jixbaħ xejn il-missier ta' sema, minn flok isaltan sar imrażżan. F'sens reali, minn Alla ħalaq l-bniedem biex ikun, miet. Imma, Alla ma ħallinix hemmhekk. Fl-imħabba kbira tiegħu għall-bniedem, Alla bat lill-Ibnu Ġesu Kristu kif nafu biex ifittex u jsalva dak li kien mitluf. Ġifieri din hija verament importanti għalfejn Ġesu ġie ħafna drabi nisimgħu ngħiduha Ġesu ġie biex jaħfrilna d-nubiet. Imma aktar minn hekk, Ġesu ġie biex fl-imħabba kbira tiegħu għall-bniedem Ġesu jfittex biex isalva dak li kien mitluf, dak li kien xi darba Ġesu jerġa' jagħmlu kif kien. Alla bat l-Ġesu biex ħallat prezz u jagħmel mod biex il-bniedem jerġa' lura l-ħajja tal-għaqda u komunjoni ma' Alla, biex jerġa' jiġi rrestawrat lura għal dak li l-bniedem kien maħluq oriġinarjament. Biex jagħmel dak li kien maħluq oriġinarjament. Biex jagħmel x'kien? Biex inkunu nixbħu lil Alla. U nimmanifestaw lil Ġesu kull fejn immorru. Ġri anke dik iskrutra fejn tgħidlek be fruitful and multiply, tista' tifhimha li nimmultiplikaw l-immaġini ta' Kristu. Ovvjament jista' jkun b'mod fiżikament ukoll nagħmlu ħafna tfal, ma anke l-immaġini ta' Kristu. Ħaniqaf hemmhekk u mbagħad nerġa' naqralkom biċċa oħra minnha għax hemm aktar xi tajt. Prattikament jiena tajt ħajti l-mulej f'2015 u il-mulej għamel affarijiet kbar ġo ħajti, imma nista' naqsam ħajti kważi f'tlet staġuni maġġuri
Ovvjament hemm staġunijiet kbar fil-ħajja ta' kulħadd li ngħaddu minnhom. Forsi xi kultant ngħaddu minn staġun naqra baxx, u xi kultant minn staġun naqra għoli, mal-mulej dejjem ridna ngħaddu hekk fil-verità. Imma nista' ngħid li kien hemm 3 staġuni maġġuri fil-ħajja tiegħi. U t-tielet minnhom kien reċenti fejn il-mulej kienet ikellimni personalment fuq x'ġifieri li verament nagħti ħajti lil Kristu. Ħafna minna dejjem nisimgħu li nagħtu ħajjitna lil Ġesu. Imma għal żmien twil kont qed naħseb li jiena tajtu ħajti lil mulej. Imma meta verament l-Ispirtu Santu kien ikellimni ġewwa qalbi, kont naf li ħajti mhix kompletament tal-mulej. U konna Awakening Europe dal-aħħar f'Lulju u żmien qabel dan il-konferenza l-mulej kien diġà tikellimni fuq din il-ħaġa li qed ngħidilkom fuq kif verament ngħixu kompletament għal Kristu. U forsi kont naħseb li qed ngħix għal Kristu, ma ġewwa qalbi kif qed ngħidilkom l-Ispirtu beda jorini li kien hemm aktar. U kien hemm żagħżugħ, kull ma kellu xi 21 da żagħżugħ. U qasam storja vera powerful ma kien hemm ġol-kamra ġol konferenza. U din l-istorja verament hija powerful għax nemmen kif Ġesu kien jitkellem fil-paraboli, nemmen din l-istorja it says 1,000 words, aktar milli tista' tgħid f'pritka waħda. U ħanidilkom din l-istorja. Ġifieri nispera li tħobbu l-istejjer, naf li xi wħud minnkom tħobbu l-istejjer. Bażikament f'din l-istorja għandek dar sabiħa, immaġinaw dar verament sabiħa. U fek fil-foresta għandu ġnien sabiħ, verament dar sabiħa. U dan ir-raġel ħajkun raġel għal din l-istorja ma tista' tkun mara, biex qed tapplika għal mara wkoll, ma l-istorja mhux genderless għall-persuna. Mela għandna raġel għal din l-istorja u dan raġel għandu dar sabiħa u darba minnhom jiġi Ġesu jħabbatlu fuq il-bib, ma kienx jaf li Ġesu, jiftaħ il-bib u jara lil Ġesu. Jgħid, wow, Ġesu, jien smajt fuqek, smajt bl-affarijiet kbar li tagħmel fil-ħajja tan-nies, smajt ħafna affarijiet fuqek. U Ġesu jgħidlu, tajjeb, sewwa, jiena ġejt biex għandek, biex għal-ġodar tiegħek. Jgħidlu mela, idħol. Insomma, Ġesu jidħol fid-dar tiegħu. U dar raġel jgħidlu, nista' nagħmillu belate, Ġesu għad bil-qeda miegħu ħabelate. U Ġesu qallu jiena qiegħed hawnhekk għax nixtieq id-dar tiegħek. Nixtieqha kollha din id-dar. U r-raġel qallu, wow, hija mistoqsija pjuttost stramba tixtieq id-dar kollha tiegħi. U qallu, iva, nixtieq id-dar kollha tiegħi. Qallu, sewwa, u kienet naqra diffiċli għal dan ir-raġel, kellu dar sabiħa tant, imma sema fuq Ġesu, u qallu, wow, bada bħalma dak il-skrittura fejn mulej jgħid lil dak ir-raġel għati dak kollu li għandek, ħaseb li kien tajjeb mal-mulej, għallu jbieħ kollox. Kienet ħaġa diffiċli għax kellu possessions kbar. Ġir immaġinaw hekk, u raġel saba diffiċli biex jagħti Ġesu d-dar tiegħu kollha, ma qallu wara Ġesu, ħantik għandi top floor vera sabiħ qallu. Qallu ħantijulek kollu, tista' toqgħod hemmhekk. U Ġesu li Ġesu aktar li minna kollha. Qallu mela le, noqgħod fuq, kif tajgli. U Ġesu warra sa' il-lejl dakinhar kielu flimkien u Ġesu mar jorqod fuq. Telat taraġġ għaddi d-dar sabiħa u mar jorqod. Insomma, jiġi fil-ħodu u Ġesu jinżel għal-breakfast. Leqbis l-kom biċċa, sorry. Għadu ma ġiex fil-ħodu, rewind. Ġil-lejl wara li kielu flimkien Ġesu mar fuq jorqod u jħabbat il-bib. U dar raġel jgħid minn hawnhekk fis-sieta fil-ħodu. Jqum mis-sodda, jimur, jiftaħ il-bib u jkun ix-xitan. Jħabbaklu l-bib ġewwa laqqas biss jisaqsih biex jidħol ovvjament. U jibda jħarbaklu kull mem. Da laqqas jista' jwaqfu m'għandux qawwa biex iwaqfu, jibda jkissirlu l-pjanu, jew neħħilu l-frames, jaqaċċaklu minn fuq il-ħajt, minn kollox bida jkissirlu. U telaq lem. Jiġi fil-ħodu u jinżel Ġesu għal-breakfast. U jara dan il-post kollu mkisser. U da jara l-raġel bil-qeda mek waħdu jgħidlu Ġesu. Ġix-xitan bil-lejl u kollox kissirli. Kollox laqqas ħalli li kważi xejn tajjeb. U għalli mhux li verament kissirli kollox qed twaġġa li qalbi, imma kif ġi fid-dar tiegħi meta inti kont fuq?
U laqqas biss inżilt. U laqqas u xej xorta, jien smajt ħafna fejt fuq hekk. U Ġesu li hu li qallu, veru, imma jiena saqsejtek għad-dar kollha tiegħek. U da qallu, iva vera, u ma bedex jifhem fl-arfin tiegħu. U Maru qallu, okej, ħanajglek Ġesu mela ħantik fuq u għandi hawn nisfel kollu. Imma ħalli li l-garax. U għandi kamra dil-biċċa hemmhekk għandi ħafna affarijiet biex inżomm l-affarijiet kemm tħalli li dik. Il-bija tista' ħoda. Tista' żomm kollox, anke bil-ġnien kollox. Ġesu li hu qallu, mhux problema, nagħmlu hekk. Kielu flimkien, ħadu pjaċir, bdew jitkellmu. Jiġi bil-lejl u jerġa' jħabbat il-bieb. U d-darba dan kien naqra beżżan, imma qal ħammur niċċekkja minnu. Fetaħ u reġa' kien ix-xitan jerġa' itiħdaq il-bieb u jidħol ġewwa u dak li jagħmel ġurnata sħiħa inaddaf u jsewwi reġa' kissirlu kollox. Ġurnata sħiħa għamel jipoġġi l-frames, jerġa' jagħmilhom bis-super glue. Iwaħħal. Reġa' ġi anke Ġesu beda jgħinu jagħmel da-xogħol kollu. Reġa' u x-xitan ħarbaklu kollox. Jerġa' jiġi filgħodu, da jmur jorqod ovvjament bigleddum, vera sed. Jiġi filgħodu jinżel Ġesu għall-breakfast u jerġa' jgħidlu Ġesu, reġa' ġie x-xitan. U kollox kissirli, laqqas ħallili xejn. So, u Ġesu reġa' qallu jiena saqsejtek għad-dar kollha. U fl-aħħar dar raġel verament kien imkisser minn ġewwa qallu orrej Ġesu, qallu ħantik kollox ħantik, id-dar, iċ-ċavettejiet tiegħek, imma hemm kamra waħda biss. Kamra waħda. Żgħira. M'hemm kważi xejn fiha. Ħalli li dik biss biex ikolli naqas spazju biex inkun nista' nagħmel dak li rid nagħmel jiena. Ġesu li hu qallu ikun kif trid inti. Jerġa' jiġi l-lejl u jerġa' jħabbat il-bieb min taħsbu li kien. Kien l-Anġlu Gabriele. Kien ix-xitan. U ovvjament kif tafu, tista' timmaġinaw, naħseb ftit minnkom diġà tafu fejn sejra din-istorja, ovvjament, imma x-xitan ħarbaklu kollox. Darba kissirlu aktar milli ħaseb, anke għall-ħajt beda jkisser, kollox beda jkissirlu. Dan ma setax iwaqfu u mar jorqod mal-art għax anke sodda kissirlu. Jiġi filgħodu, jinżel Ġesu għall-breakfast, jgħidlu, wow, hawnhekk verament għamellek herba x-xitan. Jgħidlu Ġesu, għajjejt, daqshekk, ma rridx nerġa'. Għajgli xirrit nagħmel għax ma nistax nerġa' ngħaddi minnha di. U Ġesu jgħidlu, taf x'għandek tagħmel? Qallu, naf x'għandi nagħmel. Qabad iċ-ċavetta tad-dar, qallu din hija tiegħek. Din iċ-ċavetta hija tiegħek, din hija d-dar kollha tiegħek. U ħass din il-moment ta' release u freedom kif għamel dik id-deċiżjoni. U mar bil-qeda u ħabbat il-bieb u jmur jiftaħ il-bieb ikun ix-xitan imma d-darba x-xitan jara lil Ġesu. Halleluja. U ovvjament Ġesu laqqas għandu bżonn jagħmel xejn kif ix-xitan ħares lejn Ġesu, sparixxa. Like lightning jgħidlek il-Bibja tgħid li Ġesu ra x-xitan jinżel mis-sema bħal sajjetta. U l-moral tal-istorja kad tkun ma battuwiex hija dik id-dar hija aħna. Dik id-dar hija qalbna. U kull kamra f'dik id-dar tirrepreżenta xi ħaġa li żommna lura. Jista' jkun li waħda minn dawk il-kmamar hija addiction. Jista' jkun li waħda minn dawk il-kmamar hija hobby li ma nistgħux ma nagħmluhiex. Kull waħda minn dawk il-kmamar hija hold fuq il-bniedem. Dan ir-raġel ovvjament rid dik il-kamra għax kellu xi ħaġa fiha li ma setax jitlaqa' għax kienet ittieħ ċertu gost, kienet ittieħ ċertu pjaċir, kienet ittieħ ċertu sodisfazzjon. Issa il-mulej ovvjament ma jridniex li ngħixu bla sodisfazzjon, mhux dak l-iskop tal-mulej. Infatti meta dan il-bniedem ta' id-dar kollha lil Alla, dan il-bniedem beda jgawdi għad-dar.
Għax issa ħadd ma jista' jkissirielu, jista' juża kull kamra xorta. Jiġifieri in hindsight kieku verament kien jaf x'ġej tal-bniedem ma kienx ħajżomm lura. Imma kien żamm lura għax fil-verità ma kienx jaf dar il-Ġesu. Li Ġesu vera kien ħajmel xi ħaġa sabiħa bid-dar tiegħu. Issa din l-istorja laqtitni għax jiena kelli waħda minn dawk il-kmamar f'qalbi. Forsi dik il-kamra ma kienitx il-pornografija, dik il-kamra ma kienitx xi ħaġa li laqqas biss tidher bħal dnub, imma l-Ispirtu Santu ovvjament jorik li jgħidlek hawnhekk hawn parti minn ħajtek li inti għadek ma ċedejtix lili. Din hija parti minn ħajtek li inti għadek ma tistax tgħix mingħajrha. U hemmhekk beda l-istaġun ġdid ta' ħajti fejn il-mulej għaklu mulej ma jridx li jkolli kamra waħda biss. Ħanafdak u ħantik kull kamra. U dak il-moment kien deċiżjoni li jiena minn fajti. Kont diġà li Kristjan qed ngħix fil-qawwa tal-Alla u ħafna revelazzjoni, imma kien hemm aktar. Kemm hemm minnkom li temnu li hemm aktar? Halleluja. Amen. Ħafna jgħidu smajt il-fejbien ukoll jgħidu darba kon ferħan minn m'għandux ġuħ għall-mulej huwa kważi tista' tgħid marit. Għax anke il-morda ma jkollhomx ġuħ, le? Anke fin-natural meta ma jkollniex ġuħ tgħid għandek problema. U l-istess kien hemm żmien fejn ma kellix ġuħ għall-affarijiet Alla. U parti minn għalfejn ma kellix ġuħ kien għax kont nżomm lura milli verament nagħti lil Ġesu kollox. Issa ħanaqsam magħkom naqa' skritturi biex verament tinforza din l-istorja u verament tiżra din iż-żerrija ta' umiltà u ta' surrender f'kull wieħed minnha. Jekk nidħlu Matthew 8:19, tistgħu tmorru miegħi jekk tridu. Matthew 8, Matthew 8, 19. 19, eżatt. Matthew 8:19. Issa Matthew 8:19, ovvjament il-passaġġ sieħ huwa incredibly u beautiful. Ma rrid naqra parti minna li importanti. Oh no, bl-Ingliż tiegħi da, ma għamiltix bil-Malti. Għaw xi ħadd għandu bil-Malti? Paċenzja. Ħalli nżommu kollox bil-Malti. Thank you. Mela, Matthew 8:19, amazing. U resaq wieħed skrib u qallu Mallem, niġi warajk kull fejn tmur. Mela da kien skrib ta' dak iż-żmien u Ġesu qallu Mallem, niġi warajk kull fejn tmur. Sa din hija interessanti, meta vera tistudja dak iż-żmien l-iskribi, hekk tajda bil-mati skribi? Skribi, kif kienu dawk l-allima ta' dak iż-żmien, meta jkollhom l-istudenti tagħhom kienu jipprovdulhom accommodation, kienu jipprovdulhom ċertu perks li jkollok meta inti tkun taħt dak l-allim. Ovvjament inti min kien irid jitgħallem kien ifittex l-allima li itukna perks mhux ħażin. U meta vera tistudja dar ir-raġel beda jgħidlu Ġesu, jgħidlu Mallem, niġi warajk kull fejn tmur. L-undertone kienet Mallem, niġi warajk kull fejn tmur. Inti x'tista' tagħmel għalija? Tifma? Mela Mallem jien niġi warajk kull fejn tmur. Imma immaġina, imma inti x'ha tagħmel għalija? U għalhekk Ġesu jwieġbu, araw di, jgħidlu il-volpiet għandhom il-ħofor u tjur tal-ajru għandhom il-bejtiet, imma l-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Ġesu bażikament beda jgħidlu jekk ħadd timxi warajja, insa li ħajkollok sodda, insa li ħajkollok likel, insa li ħajkollok posta fejn anke tpoġġi rasek. This is not negotiable, m'hemmx negozju hawnhekk. Ġesu jaf li dak li għandu xjoffri huwa tajjeb biżejjed, laqqas għandu bżonn jagħmel deal miegħek. U dan prova jagħmel speċi ta' deal ma' Ġesu. Speċi nimxi warajk mhux problema, ma intix tista' tagħmel għalija. U għalhekk Ġesu wieġbu bil-mod li wieġbu, għax kien jaf x'beda jgħidlu. Iżda Ġesu qallu le, mbagħad ieħor. Mela hekk għandna Ġesu jtina eżempju l-Bibja tina Mattew fil-Bibja jtina eżempju ieħor li ġara fejn ieħor mid-dixxipli tiegħu qallu mulej, ħallini l-ewwel immur u nitfen il-missieri.
Iżda Ġesu qallu ejja warajja u ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom. Issa meta ma tistudjax il-Bibbja din kważi taħseb li Ġesu tkun insensittiv. Tajt lallu Ġesu kemm tkun jibes, dan kull ma jrid imur jagħmel. Imur u jitfen lill-missieru mbagħad trid jimxi warajk. Tajt tkun jibes miegħu Ġesu, laqqas il-missieru ma titmur ħalli jitfen. Daqshekk jibes, imma jekk verament tistudjaw il-Bibbja, interessanti di ħafna. Għax, ħanaqrilkom di. Jekk tistudjaw dak iż-żmien, most likely dan il-missier ta' dan id-disċiplu kien għadu ħaj. Għax by Levitical law ma setax ikun jidher fil-pubbliku jekk verament missieru kien għadu kemm imut. Iġri dan li verament jagħmel dan raġel, missieru kien fi żmienu u rrid imur id-dar jistennih imut, iġri jistennih sakemm imut u mbagħad jitfnu. Iġri bażikament dan id-disċiplu li verament bedejt il-Ġesu beda jgħidlu Ġesu, irrid nistenna sa ħin opportun sakemm nimxi warajk jiena. Fimt? Ġifieri ħalli l-ewwel immur nistenna lill-missier imut. U mbagħad meta huwa tajjeb għalija nimxi warajk. U ovvjament m'għandniex eżempju wieħed biex jinforza dan il-punt għax ikun hemm ieħor fejn għandek tkun qiegħda insomma jgħidilhom nara fejn qiegħda ħalli naqraw flimkien. Jgħidilhom I want to go home and bid them farewell, il-familja tiegħu. Thank you. Jgħidilhom għandekun edha Luke, għanna rakux Luke 18:22. Għaxan għajda bil-Malti. Luke 18:22. Naħseb. Le, mux dik. Imma bil-Inglis edha jgħidilhom l-istess ħaġa jgħidlu mulej. Ħalli l-ewwel immur ngħidilhom ciao. Luke 9, lema vers. Luke, dik kien, eżatt. Luke 9:61 għandi miktub. Jgħidilhom mela Luke 9:61 bil-Malti tiġi? Insomma, tista' tarawha bil-Malti intom. Insomma, naqraħilkom bil-Malti ejja. Luke 9. Mela, ieħor ukoll qal, mulej, jien niġi warajk. Iżda l-ewwel ħallini nsellem lin-nies ta' dari. U Ġesu qallu, ebda bniedem wara li jagħmel idu fuq il-moħriet u jħares lura ma hu tajjeb għas-saltna Talla. Smajtuha? Ġifieri dan qed jgħid li once li intom tridu timxu ma' Ġesu, ma titħallu kollox, m'hemmx skużi, ejja nagħmluha għallum din il-parabola. Tgħid Ġesu nimxi warajk, imma ħalli l-ewwel nagħmel naqra flus fil-karriera tiegħi, ħalli l-ewwel nibni naqra pedament. Forsi kollok il-problemi. Il-puntu li inti tistenna ħin opportun sakemm timxi wara Ġesu. Imma Ġesu qed jgħidlek issa il-ħin, issa, m'hemmx ħin ieħor. Issa. Amen. Ovvjament għandna ħafna skritturi, għandna eżempju f'Luqa 9:23. Ġesu jgħid imma Ġesu jgħid di. Hemm miktub imma huma sejrin raqad. Waqaf fuq il-bħajra, rifnu rieħ, u mtlew bl-ilma u kienu sejrin jintilfu. Din le 23. Luke 9:23. Di mux l-istess għeda. Mbagħad 24. Eżatt. U di mux l-istess. Luqa 9. Għalajda bl-Inglis. If anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Min rid jiġi warajja jiġħad lilu nnifsu kull jum jieħu s-salib fuqu u jimxi warajja. Għax min jixtieq isalva ruħu jitlifa. Imma min jitlef ħajtu għalija isalva. Ovvjament Ġesu hawnhekk mhux qed jagħmel it's not negotiable li qed jgħid huwa verament strict. U mbagħad ovvjament
Ek taqraw Luke 9 kollu huwa fuq hekk. Kompli jitkellem Ġesu fuq dan is-suġġett fejn nagħtu ħajjitna lil Ġesu f'storja oħra Ġesu qed jgħid li meta taqa' żerrija l-ewwel titmut sakemm imbagħad tiġi l-ħajja, kontinwament il-Bibja tkellimna fuq kif aħna rridu mmutu biex ngħixu. Dik l-istorja li qsamt magħkom tal-kmamar hija verament storja powerful għax verament qed tgħid aħna verament mitna, verament tajnieh kollox lil Ġesu. U nista' nkunu nafu jekk tajniex kollox għax l-Ispirtu Santu dejjem qed jorina ġewwa fina jekk hemmx kamra minn ħajjitna fejn għadna ma tajniex. Ġifieri intom tafu bħalissa li mi dik il-kamra u l-Ispirtu Santu qed jorikom. U mhux ħajħallikom waħedkom, meta qed jistidinkom għal din il-fellowship, il-mulej huwa tant humble magħna, verament paċenzjuż u grazzjuż magħna. Meta qed jgħidlek biex tagħmel dak il-pass, mhux ħajħallik waħdek. Infatti hu qed jgħidlek biex timxi u tagħmel dak il-pass għax irid jollik. Dik il-ħaġa qed iżommok lura. Il-mulej jaf li inti, il-mulej meta jħares lejk ma jħares lejk kif aħna nħarsu lejna nfusna. U jħares lejk mill-puntu vista ta' the finished work of the cross, dak li diġà għamel fuq is-salib. U għalhekk u qed jħares lejk qed jara l-glorja li ħajja manifesta permezz ta' ħajtek, qed jara l-eluf ta' nies li inti ħajġu lejn Kristu permezz ta' ħajtek. Qed jara dik il-ħajja glorjuża u l-mulej qed jara dik il-ħaġa żommok lura. U ovvjament lum li mhux ħajisforzak qatt, imma jgħalmek biex ftit tagħmel dik id-deċiżjoni biex inti tafdaħ tgħidlu iva mulej ħanafdak ħanitlaq dak kollu li dak kollu mulej ħanitilqu u nimxi warajk. Ħanaqsam magħkom ħolma li kelli ftit ta' żmien ilu, naħseb kienet sena ilu issa, ma din il-ħolma kienet vera interessanti u meta nibda naqra l-ħolm li kolli, verament nibda naqra kemm ikellimni l-mulej mill-ħolm. Dal-aħħar ukoll. Waħda minn ħanaqsam żewġ ħolmiet, żewġ ħolmiet li kelli li tani l-mulej. Waħda minnhom kienet għandi kun konti għed Denmark, ġo knisja f'dil ħolma, kont ma' Louise u ma' omma. U f'din il-knisja niftakar li dawn din il-kongregazzjoni kienet qed tagħmel ħafna church activities. Kellhom ħafna sfin sabiħ, kellhom ħafna activities sabiħ. Imma l-Ispirtu Santu warini ġewwa qalbi li kien hemm xi ħaġa nieqsa f'din il-knisja. U infatti ma nafx bdew jiġbru l-flus f'din il-knisja u ħassejt xi ħaġa stramba fl-ispirtu tiegħi. Ma kienx eżattament relatata mal-flus imma mal-knisja as a whole. U niftakar li l-ispirtu kienu rini li il-problema ta' din il-knisja kienet li ħafna minnhom ġew distracted bl-affarijiet ma nafx tista' tgħid activities u ħafna affarijiet li huma sbieħ imma il-verament skop ta' ħajjithom ma bdewx iwettquh. Ġew distracted, dik kienet il-kelma. U niftakar ħossni uneasy f'din il-knisja. U nibda naħseb kemm hemm knejjes hekk fejn il-Vanġelu ġibnieh x'jista' jagħmel għalija, x'jista' jbirikni. Issa Alla huwa tajjeb wisq li huwa Vanġelu li jbirikna, huwa Vanġelu li verament iġib barka f'ħajjitna meta vera ngħixu ma' Ġesu. M'hemmx dubju ngħixu fil-barka t'Alla, il-mamul ma jistax imissna, hemm wisq affarijiet li huma tajbin meta nimxu ikonna żwieġ san, affarijiet sbieħ prosperità. Imma nistgħu ngħixu mentalità x'jista' jagħmel l-Vanġelu għalina u qatt ma ngħixu għal Kristu. U fl-aħħar meta verament naraw, nista' nagħmel id-dar tiegħi ħajti kollha l-ġnien, nagħmel x'nagħmel li jifdal kemm il-darba smajniet ippritkata li jifdal huwa dak li ħanagħmel għal Ġesu. Fabian darba qasam miegħi Fabian Grek ta' fuq kif kien metro station darba u kien diġà Kristjan għal żmien twil u kien hemm evanġelista jaqsam il-Vanġelu ma' dawn in-nies kollha li kienu hemmhekk. U Fabian kien ġed lesti f'moħħu kif ħajrispondieh il dan il-Kristjan li huwa diġà Kristjan u ġaġġi fuqu għallu xi ħaġa u Fabian għallu I'm a Christian, I just came from għandi kemm ġej jien Kristjan, għandi kemm ġej minn fellowship. U da għallu taramnu għan-nies kollha hawnhekk. What are you doing about it? U dak il-kelma kienet vera laqtitu lil Fabian, ġewwa qalbu kienet xi ħaġa li l-mulej
kelmu dakinhar u dan telaq dal-bniedem. Dik il-kelma kienet il-kelma li Fabian kellu bżonn jisma' għax minn dakinhar beda jerġa' jaħseb fuq ħajtu verament x'inhu l-iskop ta' ħajtu għalfejn qiegħed fuq din id-dinja biex jimla siġġu biex forsi jgħix ħajja sabiħa ma' Ġesu mbierek, imma verament beda jaħseb fl-iskop għalfejn qiegħed hawnhekk. U inti qiegħed hawnhekk biex timmanifesta l-glorja tal-Alla f'din id-dinja, biex tkun id-dawl tad-dinja, l-melħ tal-art. Kif jgħidilna Ġesu, a city on a hill cannot be hidden. Alla jrid jagħmel spectacle bik, mhux biex tidher inti, ma biex tidher il-glorja tiegħu. U minn dakinhar Fabian beda jgħix għal Ġesu. U wara kemm resqu nies li Ġesu minħabba Fabian, issa murajglu dak ir-raġel li x'dik iż-żerrija x'għamlet. Fuq dik il-ġurnata biss ħankunu nafu verament il-ħsat fejnu. Da ħajjidher xi darba hekk għadu jimxi mal-mulejn, I hope so, ħajjidher qudiem Kristu xi darba u l-mulej ħajglu ara l-frott ta' ħajtek fejnu. Jiġri intom ma tafux il-min tmissu kull fejn tmorru. Ma tafux kull żerrija li żrajtu fejn waslet. Amen? Eżatt. Issa biex nimmanifestaw din il-glorja tal-Alla, biex nimxu fil-qawwa tal-Alla, għandna bżonn verament nkunu lay down, għandna bżonn nkunu mejta. Ix-xitan jaf minnu taħt l-awtorità. Jiġifieri, you can't bluff with God. Jew kompletament għattejx għal Kristu, jew għandek siqlem u x-xitan ħajwaqqak meta jiġi fħinu. Ġifieri verament din il-moment ta' fejb, eżempju fil-ħajja ta' fejbin, fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tal-pastor, kull min verament qed jgħix għal Ġesu jaf li qalbek tkun kompletament ta' Kristu, kull kamra f'qalbek tkun tiegħu, m'hemmx kompromess hawnhekk. U hemmhekk inti ħatibda tgħix fil-glorja u timmanifesta lil Ġesu. Meta kont Awakening Europe wara li mor Denmark, kien hemm callback jgħidula morna jiena u l-mara tiegħi morna Denmark, u ntqajt ma' dan ir-raġel Talla kien jismu Brent Kelly. Dan ir-raġel Talla kien verament laqatni bi kbira x'kien verament mhux xi ħadd biss bi kliem imma kif jgħidlek fil-Bibja, signs, miracles and wonders will follow those who believe. Dan ir-raġel il-mirakli u s-sinjali u l-ġibiet mexew warah. Kif jistieden l-Ispiritu Santu biex jiġi il-kamra tintelab bil-glorja tal-Alla. U m'għandniex għalfejn ma nkunux hekk aħna verament nimxu ma' Kristu. Infatti, waħda li tlaqtitni kien qal, there are no great men of God, but men yielded to a great God. Issa mhux għax m'hemmx great men of God, għax ovvjament huma great, imma għax l-enfasi mhix fuq il-great man, imma għax Alla jagħmel dak il-xogħol fil-bniedem permezz tal-grazzja tiegħu meta aħna verament we yield ourselves to him. U f'din kelli u dan f'session minnhom qal xi ħut minnkom il-lejla ħajkolkom viżjonijiet u ħolm profetiċi u somewhere along those lines. U niftakar jgħid dik u dak il-lejl kelli ħolma jien u naf li kienet mingħand il-mulija għax qomt fil-preżenza tal-Alla l-ewwel darba li qatt qomt fil-preżenza tal-Alla f'dak il-mod. Isu kien kif inkunu hawnhekk hekk dak il-glorja tanġibli imma ġrat fiha. U qomt u fis-sitta ta' filgħodu kien u bad niktiba din il-ħolma għax vera kienet powerful. U f'din il-ħolma issa dan niftakru żmien fejn mulejja tikellimni fuq din li verament għandna bżonn nagħtu kull kamra lil Ġesu, verament għandna bżonn nissottomettu lejna kompletament leħ. No compromise. U f'din il-ħolma inkunijat ma dan il-bniedem ma nafux. U infatti laqas biss niftakar wiċċu tal-bniedem. U se ngħidilkom minnu dak il-bniedem. U fil-ħolma kien vera bniedem inkredibbli, ferħan, umli, kollu karizma, Ġesu stess, kważi nista' ngħidilkom. Jew l-Ispiritu Santu. U f'din il-ħolma beda Jesu, he was my partner, beda jgħidli eżempju, ejja hekk ħanurek xi ħaġa. Ejja hekk ħanurek xi ħaġa. U kull fejn imur miegħu dal-bniedem kellu jew kelma l xi ħadd, jibda jipprofetizza, iħares lejn mara jkun jaf kollox fuqha mill-bidu sal-aħħar, imiss xi ħadd ieħor jibda jammanifesta mixjaten, xi ħadd ieħor ifiq, kull fejn imur kienet isa festa. Isu immaġna kellu l-kuluri warah u kull fejn imur bniedem jinħelsu. Prophetic words. Kienet verament glorjuża. U jiena ġest tinħares lejn dan il-bniedem dal-affarijiet, wow!
u ħossni onorat li qed jgħid li niġi biex inħares miegħu. Isni speċi le mija qed nagħmel għamda l-affarijiet mela ejja ħonorik. U jien badajtini l-opportunità biex nagħmilha jiena, immur nagħmel bħalu u nara l-frott. Ħassejtni verament żgħir ħdejna l-bniedem, imma fl-istess ħin verament onorat u ferħan li qed nista' nagħmel dal-affarijiet miegħu. Fejn minnhom konna fuq ħdej mejda u beda jsiru dawn il-mirakli, u mbagħad morna su f'post pubbliku, inżilna. Kważi jisu l-belt kif konna Isle of Worship, ħafna niesek, u tant kien hemm glorja li n-nies bdew jiġu fuqna, nies jiġu fuq u jindmu. Mara ġiet fuq jisaqsini minnu Ġesu, għax tant kien hemm glorja f'dak il-post kif fejn konna qed nimxu li n-nies ma setgħux ma jarawiex. Nies ifiqu, nies ħaf il-ġenna fuq l-art. U wara dil-ħolma qomt, immaġinaw kelli dil-ħolma qomt hekk niktiba u la dak kien ġurnata tal-konferenza, u mort il-konferenza u l-darraġel aklu wow, kelli verament ħolma qatt ma kelli bħala. U kelli dil-ħolma wara li inti profetizzajt li ħajkun hemm il-ħolm. Ġri, I don't think it's a coincidence, it's a God incidence, żgur. Għax verament qomt fil-preżenza tal-Alla u bdejt ngħidlu. Għaklu għandek xi kelma forsi fuq din il-ħolma li tista' tini għalli dak huwa l-Ispirtu Santu ħajalmek kif timxi hekk. Issa dik il-kelma mhijiex għalija biss, hija għal kull wieħed minna li aħna lesti li natu kollox lil Ġesu. U f'daqqa waħda il-mulej beda jħeġġeġ fija ġuħ ġdid għalih, ġuħ li qatt ma kelli. U kont ferħana x'kont naf li dak il-ġuħ huwa minnu. Bdejt ngħid wow Ġesu, kemm jiena mhux ħanejt bil-Malti, kemm jiena iblaħ li ma nagħmilx din id-deċiżjoni aktar kmieni. Kemm inti tajjeb u kemm għandek affarijiet żbieħ u kbar għalija. Kemm għandek affarijiet li qatt ma nista' nimmaġina lesti għalija. U l-talba tiegħi kważi kuljum issa ngħid mulej ħalli li qatt ma nżomm xejn lura minnek li dejjem neqpa' nimxi, dejjem hekk il-fuq miegħek Ġesu. U aktar ma nagħmlu hekk, aktar tibda issir tafu l-Ġesu. U għalhekk ħanaqralkom biċċa oħra issa minn dak li kont qed naqralkom qabel. L-akbar privileġġ u ferħ tiegħi huwa li nqatta' ħin ma' Alla u nsir nafu dan huwa kollha likom. Huwa mar għal tuljiet estremi biex jagħmel mod biex inkun miegħu huwa jieħu gost fil-kumpanija tiegħi u fih skoprejt l-imħabba ta' ħajti. Meta inti tibda tqatta' dak il-ħin intom ma' Ġesu u verament tibda tesperjenza dik l-intimità miegħu, verament u jkun hemmhekk miegħek, tibda tinbidel il-perspettiva tiegħek. Tibda tiġi inkoraġġut biex tmur tavanġelizza, tibda tiġi inkoraġġut, kollox il-perspettiva tiegħek tibda tinbidel. Ħaġa li żammetni ħafna lura jiena kienet il-biża tal-bniedem. Ma kontx inxandar il-Kristu minħabba l-opinjonijiet ta' x'jaħsbu fuq il-bniedem. Smajt il-wieħed jitkellem darba fuqha għax kulħadd jgħaddi minna di u li ninħelsu mill-biża tal-bniedem huwa vjaġġ. Huwa it's a journey. Għax dejjem tista' tkompli tikber fiha. Unto the point of death fejn inti lest li tmut għal Kristu. U hekk kollha għandna nkunu. Imma darba l-Ispirtu Santu qallu dal-bniedem qallu x'inhu aktar importanti? L-opinjonijiet tagħhom fuqek jew l-eternità tagħhom? Wow. Baqa tibda taħseb tgħid wow mulej kemm il-darba jiena eżaltajt l-opinjonijiet x'jaħsbu fuq huma mill-eternità tagħhom. Ma ttilhomx fuqek għax kienet skomda minħabba x'jaħsbu fuqi. Issa ara l-bniedem ta' dawn laqqas biss qatt ħanerġa' narhom f'ħajti jien probabbli dawn nies. X'importanti suppost x'jaħsbu fuqna. Biex tarament il-bniedem kemm verament aħna qed baqalna biex nikbru ma l-mulej kemm ħanin magħna. Għalhekk il-mulej jibda jgħallimna l-ewwel pass, overcoming the fear of man, oħroġ anke tajglu Jesus loves you l-persuna, ibda minn hemm, jew morru nitolbu magħhom, tibda tikber u tibda tara l-glorja talla fuq l-art. U mbagħad nibdew dawk l-istejjer li aħna naqraw fuqhom ta' Smith Wigglesworth. Nies talla li għamlu affarijiet inkredibbli għal mulej. Nibdew aħna diġà narawhom hawnhekk, diġà nimxu fihom. Ġifieri verament nirringrazzja l-Alla għal-River of Love għax maħniex neqsin mill-glorja talla. Verament naraw mirakli u ġubijiet kbar. Ġifieri mhux qed ngħidilkom li għandna xi knisja mejta laqqas xejn. Infatti qed ninkoraġġina li nkomplu nimxu fuq fejn
fejn diġà grazzi mulej bnejna u nkomplu nikbru kull wieħed minna jekk dan il-messaġġ u nafu f'qalbna li għadna ma minniex dak il-pass, ejja men verament namlu dak il-pass. U dan huwa weda minn Alla, mhux minn għandi, li intom ħataraw il-glorja tal-Alla, tibda tqumu perspettiva ġdida, tibda tkunu aktar close mal-mulej. Kemm minnkom tridu tkunu aktar close mal-mulej? Jekk qolli dejkom. Iġi il-mulej qed jara qalbkom. Il-mulej jaf li intkom tridu aktar. U hekk ma ntkomx dan il-ġuħ, tgħidli Stevie jiena dak li qed tajt huwa vera kliem sabiħ, imma ma nħoss ġuħ għal-mulej. Jew għandi wis problemi, għandi wis konfużjoni. Ngħidlek il-mulej huwa hemm miegħek u meta tagħmilha din id-deċiżjoni qed jisimek. Kull ma jrid l-iva tiegħek. Kull ma tisaqsik l-iva tiegħek, imma l-iva ġenwina tiegħek. Dik l-iva mulej jiena lest iva li nimxi warajk, lest li niċħad kollox, lest li ġo qalbi verament ħossa dak il-feeling li bħalma dak il-bniedem fil-storja li għattilkom taċċavetta lil-Ġesu u ħass dak il-feeling, ok, tajtu kollox, żgur. Tħossa, tkun taf. Ġi dik id-deċiżjoni verament deċiżjoni li inti tista' tagħmel. Mhix misteru jew xi ħaġa komplikata, hija verament sempliċi deċiżjoni li inti lest tagħmel. Ħaġa oħra importanti. Għal żmien twil ma kontx qed ngħix nimmanifesta l-glorja tal-Alla u ngħix dak il-relazzjoni close mal-mulej għax ma kontx inħares lejja bħala innoċenti. Dina xi ħaġa li innotajt ġo ħafna Kristjani, inkluż li nnifsi. Għal żmien twil ma kontx kont naqra f'Rumani Pawlu jitkellem fuq aħna kif sirna ħaġa waħda ma' Kristu, kif aħna id-dnub m'għandux qawwa fuqna aktar u dik hija vera d-dnub m'għandux qawwa fuqek aktar jekk inti ta' Kristu. Imma jekk aħna ma nħarsux lejna bħala innoċenti fajnej il-mulej, mhux ħa manifestaw lil Ġesu. Din hija revelation vera interessanti u vera kienet xi ħaġa li kont qed newdem fuqha. Isimgħu di. Ħafna jgħidu li s-siġra li Adam u Eva kielu minna kienet fig tree, kif fig bil-Malti? Tin, siġra ta' tin. Sa biex ngħidilkom li hija hekk ma ħafna nies tallag li jalmu li hija ta' tin. U hemm raġuni għalfejn. Għax anke meta Adam u Eva għattu li l-infushom, bdew jgħattu li l-infushom bil-weraq ta' tin. Ovvjament il-weraq ta' tin hawnhekk jissimbolizza l-liġi. F'daqqa waħda ġew aware ta' dnub u ġiet jgħattu li l-infushom bil-liġi. Ħafna jemnu wkoll li għalhekk Ġesu meta kienet jimxi wara s-siġra tat-tin seħħitha. Ovvjament tafu fil-Bibja dejjem hemm layers ta' revelation. Mhux qed ngħidilkom li hekk biss, ma jista' jkun ukoll li seħħitha minn għal dak ir-raġuni. Għax ovvjament inti issa l-Adam u Eva jinħbew, ma jistax jimmultiplikaw ix-xbija tal-Alla ta' Kristu, għax huma ma bdewx iħarsu lilhom infushom bħala innoċenti aktar. Bl-istess mod aħna jekk mhux ħanapplikaw dak li għamel Kristu għalina, mhux ħanħarsu lilna nfusna innoċenti u biex li nħarsu lilna nfusna minn dak li għamel Kristu fuq is-salib għalina hija l-aktar ħaġa importanti għax inkella mhux ħanimxu f'dak il-perspective li Alla iridna ngħixu fih. Hekk inti meta timxi f'dik il-feeling li m'hemm xejn qed jikkundannak, m'hemm xejn bejnek u bejn Alla, m'hemm xejn li qed jissaparak bejn Alla. Jekk inti verament għamel dik id-deċiżjoni u verament ħajtek il-Kristu, m'hemm xejn inti maħfur. Jekk verament indimt, m'għandekx għalfejn tiġi kundannat jew tħares lejlek innifsek daqs li kieku għandek xi dnub. Għax inti titħares lejlek innifsek bħala innoċenti maħsul bid-dem ta' Kristu u mbagħad meta inti tibda tħares lejlek innifsek hekk, tibda timmanifesta lil Ġesu. Amen, eżatt. Din interessanti ħafna. Ġesu meta qal il-Pietru qallu Pietru inti tħobbni. Fil-verità, meta Ġesu beda jisaqsi Pietru inti tħobbni, li qed isaqsih Pietru inti do you agape me? Agape hija ovvjament l-imħabba li inti tista' tagħmilha biss jekk tiġi mammed bl-Ispirtu Santu. Qabel dan inti ma tistax tħobb dan il-mod.
Inti tista' tħobb dan il-mod once li inti tirċivi l-Ispirtu tal-Alla. U interessanti għax Ġesu tista' sejħ Pietru inti do you agape me? U Pietru kważi tgħidlu Lord, I phileo you. Tifhimha? Jerġa' jsasih, Peter, do you agape me? Lord, I phileo you. U tista' timmaġinaw, għaxin we cannot love, ma nistax nħobbu l xi ħadd mingħajr il-mamodija tal-Ispirtu Santu, hija daqshekk importanti. Jiġri meta aħna bħal knisja bħal din nagħmlu din id-deċiżjoni u nirċievu l-Ispirtu Santu, nirċievu l-qawwa tal-Alla fuq ħajjitna. Hemmhekk aħna nista' nħarsu lejna nfusna bħala innoċenti, nimxu f'din ir-relazzjoni ġdida mal-mulej dejjem umana, nkunu aware li hu fina, allura nibda nimmanifestaw l-Ispirtu tal-Alla għax aħna aware li hu fina. Jekk inti qed tħossok immaqtuħ minn Alla u ikkundannat, aktar faċli ħadd tmur tagħmel li kont tagħmel. Tibda timmedita fuq id-dnub, tibda timmedita fuq is-sodisfazzjoni li kellek qabel fuq il-ħajja minflok fuq il-ħajja ġdida li għandek fi Kristu. Ġifieri biex inti tgħix ħieles ġifieri d-drogi m'għandhomx qawwa fuqek aktar. Kif jgħid Pawlu, id-dnub m'għandux qawwa fuqna aktar. Issa biex aħna ngħixu hekk irridu verament napplikaw il-finished work of the cross, dik jibri mal-Ingliż, il-xogħol li għamel lilina Kristu. F'Kolossin 1:22 hemm miktub u jippreżentana bla ħtija and above reproach bl-Ingliż. Nixtieq insiba bil-Malti. Ħudu paċenzja bija. Yeah. Colossians 1. Colossians, where are you? Jew xi ħadd jista' jaqra ħili bil-Malti? Malajr? Colossians 1:22. Għax vera sabiħa, nixtieq narawha flimkien. Oh, sibtu Colossians. All right, sibta. Thank you. Awwera, mela. Fil-ġisem tal-aħmu permezz tal-mewt biex jirrappreżentakom għad-disin u bla teba u bla għajb qudiemu. Wow, inkredibbli. Dak li jagħmel mulej għalina jippreżentana bla ħtija għad-disin qudiemu. Above reproach. Bla għajb qudiemu. Amazing. Ġifieri dik hija l-verità ta' minn aħna qudiem il-mulej. Kemm ir-realtà sabiħa li m'għandekx id-dnub mobbi fuq spaltek. Imma meta aħna nżommu kamra minn ġo qalbna lura mill-mulej, isna handicap niġu. Għax l-ewwel nett ix-xetan intuħ naqra opening fejn dejjem ħajjiġi biex jikkundannak, dejjem jiġi jisraqlek il-ferħ. Ix-xetan jieħu pjaċir li inti tiġri il-bot mill-preżenza tal-Alla. Meta minfatti inti suppost tiġri lejn il-preżenza tal-mulej minflok taħrab minnu. Ix-xetan jieħu pjaċir meta inti taħrab mill-preżenza tal-Alla. Ġifieri hija verament powerful ħafna li aħna nagħmlu din id-deċiżjoni. U din id-deċiżjoni mhux il-Kristjani in-nies ġodda biss jridu jagħmluha, irridu nagħmluha kull wieħed minna irrid jagħmel din id-deċiżjoni kull jum. Kull jum. Mhux darba, kull jum irid inqum u nerġa' ngħidlu mulej illum jien ħanejx għalik. Kull ma jien huwa inti. Jiena ġejt mixtri prezz għoli. Jiena ġejt mixtri bid-demm ta' Ġesu Kristu. Jiena ma tnixtieq innifsi. Ġesu ħallat prezz għoli għalija. Verament u tifhmu għadi li Ġesu aħna konna destinati għall-infern. Tant u ikraħ id-dnub li lest l-infern ħaqna. Darba l-mulej tani ħolma fej rajt mara libsa tat-tiċ kienet sabiħa menz din il-ħolma u din il-mara kienet ġganta fil-ħolma tiegħi. Ġganta kienet enormi, kont daqshekk. Immaġna din il-mara ġganta fil-ħolma sni kważi floating kont. U dil-mara kienet libsa bajda ta' tiċ, kienet tled, assistan niddiskrivilkom bikliem, għax tidu taraw, inkredibbli, wow. U f'daqqa waħda din il-libsa tiġi teba fuqa, sewda. U dak il-ħin, daqs li kiku, assistan isu xaħat sparala, hekk kienet, ix-xokk.
Lisa daqshekk, it's ruined. Din id-libsa kollha kemm hi dik il-biċċa ta' bażajra daqshekk kienet infottija f'din il-ħolma. U daqshekk li niftakar minn din il-ħolma u niftakar l-Ispirtu Santu kellimni qalli dak huwa dnub. U kien żmien fejn il-mulej kienet ikellimni fuq kemm hu ikraħ id-dnub. Kemm hu verament id-dnub tantu ikraħ li Ġesu Alla kellu jibgħat lill-ibnu Ġesu biex imut għalina għal dak id-dnub. Seta' jkun dnub wieħed. Imma il-mulej beda jgħallimni li id-dnub mhux ġust dnub, mhux xejn, huwa verament ħażin, tantu ħażin offensiv, tantu offensiv lejn Alla li iva l-ġustizzja tal-Alla trid li dak id-dnub jixraqlu eternità fl-infern. Issa hekk aħna ma nifhmux boħna għax ma nifhmux kemm hu ħażin id-dnub, kemm hu offensiv id-dnub. Imma Alla huwa Alla ġust, le? Imma kif tafu l-Vanġelu Alla huwa Alla mħabba wkoll. U għalhekk batilna lil Kristu biex permezz tiegħu aħna nista' nsalvaw. Ma nafx għalfejn mort fuq dan it-tangent minn fejn kont, forsi xi ftit minnkom kelkom bżonn tisma'wa dik. Interessanti li meta ssir taf lil Alla b'dan il-mod intimu, kollox jibda jinbidel għax anke kull fejn tmur inti tibda timmanifesta l-Kristu b'mod li qatt ma stajt timmaġina. Hemm storja ta' pastor verament karizmatiku u dan il-pastor jitla fuq il-pulptu u jibda jxandar Psalm 23. U verament huwa public speaker, ta' jibda l-pastor jibda The Lord is my shepherd, I shall not lack. U l-ħadd jibda jċabċablu, wow, jaqra l-biċċa l-oħra. He makes me to lie down, tista' timmaġinaw. U n-nies, wow, hallelujah. Wara li lesti din il-Psalm 23. Okay, great, kienet very wonderful psalm kif qala, u niżel. Ftit ħin wara jitla wieħed xieħ laqas bista jdadd baqalu ġimgħa. Jibda jitsabbab ma fih xejn dar-raġel. U jibda, laqas issa jżomm il-mikrofon, u jibda jaqra l-istess psalm. The Lord is my shepherd. U laqqas jilħaq jgħid l-ewwel waħda. Taqa' l-glorja tal-Alla fuq dak il-post. Nies jibdew jinħelsu, nies jibdew jikbu, affarijiet li kellhom Kristjani ħajjithom twal il-mulej jagħmel affarijiet kbar f'dak il-ħin. U da l-pastor karizmatiku baqa' anka hu spiċċa mal-art taħt il-preżenza tal-Alla. U fl-aħħar tas-service forsi tista' immaġina, ma nafx hekk storja vera di, jista' jkun. Jgħidlu kif ġara hekk? Rajna l-istess psalm. U da xieħ qallu, you know the psalm, I know the shepherd. U tista' timmaġinaw, issiru tafu l-mulej, ħataraw ħajjitkom ħatkun verament fulfilled. Taraw il-glorja tal-Alla timmanifesta. X'hemm aktar li ngħixu għalih, x'hemm aktar. Anke jekk tgħix miljonarju bħal Elon Musk ħaj dak il-flus kollha jista' jmur l-ispazju, jagħmel li jagħmel, x'irid jagħmel. X'jiswa fl-aħħar jekk m'għandekx lil Ġesu. Dan ħanaqralkom xi ħaġa li Todd White darba qal fuq Dan Mohler. Qallu, and I heard you preach, and I said, God, I want that message in my heart. Forsi xi ħodt minnkom qed tgħidu llum, God, I want that message in my heart. Irrid dak il-messaġġ f'qalbi. U Alla qallu, well, you can't do it by listening to his experience. Inti ma tistax tagħmilha billi tisma' mill-esperjenza tiegħi. Jiena ma nistax intik l-istorja tiegħi malla. The only way you can is by seeking me yourself. Il-mulejiet jgħid kull wieħed waħda minna, seek me for yourself. And I said to you, da qal, you're going to be my mentor. Eżempju ngħidu lill-pastor, you're going to be my mentor. U tajjeb li konna mentor, mhux qiegħed ngħid kontra xejn. Imma hawnhekk f'dan il-kuntest dejjem. And you said, if the Holy Spirit doesn't mentor you, you're done. And I said, well, you're my spiritual father. And it's important to have spiritual fathers, għax inkella nkun orfni. And you said, well, that sounds nice, but if God doesn't be your father, you will always be an orphan.
And I said, "What do I do?" And he said, "You find him in the secret place. So I just want to honor you and thank you for showing me how to seek my Father in the secret place." Dak li qal Todd White fuq Dan Mohler. Ġri intkom l-aktar ħaġa importanti li nistantikom hawnhekk li dan kollu li qed nitkellmu fuqu, dan kollu l-nies kbar talla li qatt tagħmlu affarijiet inkredibbli, paċi, ferħ, manifestazzjonijiet, żerrija li fl-aħħar ta' ħajtek inti meta jgħidlek "Well done, my good and faithful servant", ħadd tidher qudiemu jgħidlek "Wow, era dal-affarijiet kbar li ġew li frott permezz dawk l-affarijiet li għamilt." Dawn l-affarijiet kollha l-mulej tal-kull wieħed minna. U kull ma jistaqsina, "Do I have your yes? Are you willing, my son? Inti lest li tgħix għalija u tara l-glorja li jiena għandi lesta lik." Għalhekk f'dan l-aħħar ħin li tbaqali nixtieq nitfa' għandi tliet diski. Verament huma diski li nagħmel li ministraw il-kelma tal-Alla wkoll fuq li nagħtu ħajjitna lill-Kristu. U nixtieq li nitolbu li verament hawnhekk min irid jagħmel din id-deċiżjoni. Jiena dak iż-żmien għamiltu din id-deċiżjoni mort. U kienet altar call vera interessanti għax kulħadd beda jqum. Kull wieħed jqum jgħid "I want the cross" mingħajr mistħija minn ħadd. U għalhekk din id-deċiżjoni wkoll xi ħud minnkom forsi għandkom bżonn tagħmluha pubblikament biex verament tiftakru. This was my marking point. Dik kienet il-ġurnata fejn jiena il-Ġesu għaklu iva. Issa għattulu iva l-Ġesu, intkom nimmaġina kull min qiegħed hawnhekk aċċetta l-Kristu. Jekk inti m'għadek ma ċċettajtx il-Ġesu, dan huwa mument fejn inti tista' tgħid il-Ġesu iva, mulej, irridek li dan li qed dan il-bniedem nemmen li inti huwa l-liben tal ħaj, nemmen li inti għandek pjana lija, nemmen fil-maħfra ta' dnubiet li għandek għalija. U jekk inti tagħmel dan id-deċiżjoni f'qalbek, inti llum salvat ukoll. Jekk inti m'għandekx il-Kristu. Imma dan il-messaġġ ma kienx għal min m'għandux il-Kristu biss, u għal kull wieħed minna li anke lna nimxu mill-mulej u għandna bżonn nitlu aktar fil-fond. Iġri anke jekk inti ġgant fil-mulej, dan il-messaġġ jotta lik. Għax dejjem nista' nibqgħu nitlu aktar fil-fond. Dejjem il-mulej nista' nerġa' ngħidulu iva mulej, kompli użani, kompli ħeġġeġ dak in-nar fija, irrid aktar mulej. Għalhekk ħa nitfa' hawnhekk lid-diski. Yes, sorry, thank you. So YouTube audience, jekk dan il-messaġġ japplika lik smajtuna, smajtni nitkellem fuq verament kemm importanti li nagħmlu din id-deċiżjoni li nimxi wara Kristu, mhux biss għall-eternità miegħu u biex insalvaw, imma biex verament aħna ngħixu ħajja ħielsa u wettqu l-pjan li Alla għandu għalina. Nimmanifestaw bil-glorja, naraw is-saltna talla tissaltan fuq din l-art, naraw in-nies jinħelsu mix-xagħtin, in-nies ifiqu u nsawrata. Għalhekk jekk intom ma għamiltux din id-deċiżjoni, iftakru Ġesu iħobbkom, Ġesu miet għalikom, kull ma tkun bżonn tagħmlu issejħulu, għajdulu Ġesu intik ħajti, aħfirli tad-dnubiet kollha li għamilt u ejja f'ħajti. Hija daqshekk sempliċi u l-mulej jidħol f'ħajtek. Issa stess, jekk tagħmel dik id-deċiżjoni l-mulej iħobbok u ħajjirrestawralek ħajtek u jrid isalvak. Amen.